Il-mexxej Laburista Joseph Muscat jgħid li d-deċiżjonijiet li qed jieħu li se jkun qed jieħu l-Partit Laburista huma xprunati minn xi jaqbel għal pajjiżna. Il-pajjiż ma jistax jibqa' friżat jistenna lil GONZPN isolvi il-problemi tiegħu. Il-pajjiż għandu bżonn stabilità. U għalhekk aħna qegħdin naraw kif din l-istabilità naċċertawha malajr kemm jista' jkun. L-elezzjonijiet jiġu jmorru iżda l-pajjiż jibqa' u l-prijorità tagħna jew liedna kollha mingħajr distinzjoni għal Joseph Muscat. Fir-Rabat il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-problema tal-pajjiż illum mhix problema ta' deputat partikolari għaliex fl-aħħar 3 snin u nofs kien hemm qatt ta' deputati li esprimew nuqqas taqbil. Il-problema għal Joseph Muscat hija l-istil ta' tmexxija tal-Prim Ministru u s-sistema ta' GONZPN. Din is-sistema ġenerat 3 snin u nofs ta' kriżijiet bil-Prim Ministru saħansitra jitlob vot ta' fiduċja fil-gvern tiegħu. Joseph Muscat qal li b'din is-sistema problema ta' partit saret problema tal-pajjiż u l-instabilità li qed tinħoloq hija ta' periklu għal postijiet tax-xogħol, għall-investiment u għall-futur ta' wliedna. U m'hemmx li ċken dubju li d-direzzjoni li miexi fija dan il-pajjiż u li qed jmexxih fija dan il-Prim Ministru din is-sistema ta' GONZPN aħna ma nistgħu nagħtuha qatt il-fiduċja tagħna. Għax ma nistgħux inkunu kompliċi ma' min qabba lil poplu tagħna blola kontijiet tad-dawlu tal-ilma fl-istorja. Ma' min kisser l-ekonomija ta' pajjiżna. U għalhekk bibtijaj li aħna qegħdin nagħtu triq onorabbli u serja lill-Prim Ministru. Mhux triq populista, mhux triq fejn nibdew ngħidu affarijiet sempliċiment biex ittellaw it-temperatura. Ma qed nagħtu triq onorabbli u serja fil-lan tagħna huwa li tiġi stabilit min f'dan il-pajjiż għandu l-maġġoranza fil-Parlament. Għax mingħajr maġġoranza fil-Parlament l-ebda struttura demokratika ma tista' taħdem. U mhux biss tiġġammja x-xogħol tad-demokrazija imma tiġġammja l-investiment f'pajjiżna. Qal li l-Partit Laburista qed jagħti triq onorabbli u serja lill-Prim Ministru bilan li jkun stabbilit min fil-pajjiż għandu maġġoranza fil-Parlament. Mur fil-Parlament, itlob vot ta' fiduċja kif fuq kollox tlab f'Novembru li għadda fejn qed iddikjarajt illi il-poplu jixraqlu jkun jaf fejn qiegħed mal-gvern tiegħu. Jekk il-vot ta' fiduċja jintrebaħ Lorenz Gonzi jibqa' jmexxi għall-14-il xahar li jmiss. Iżda jekk m'għandux din il-fiduċja jidħlu fis-seħħ ir-regoli tad-demokrazija. Joseph Muscat wissa lil partitarji Laburisti biex iżommu saqajhom mal-art u jżommu l-istess attitudni tal-aħħar 3 snin u nofs. Niftħu il-bibien beraħ għalihom. Il-bibien miftuħa beraħ. Għax bibtijaj l-sfidi il-kbar għadhom ġejjin. Saħaq li t-tama hija l-iktar arma qawwija tal-poplu. Il-biża hija it-tieni l-iktar arma qawwija fil-politika. U biex tikkumbatti it-tieni l-aktar arma qawwija fil-politika għandek bżonn l-aktar arma qawwija fil-politika. U l-aktar arma qawwija fil-politika hija it-tama. U t-tama hija tagħna il-koll.